Id-deputat laburista Glen Bedingfield sab ruħu skomdu għall-aħħar meta kien mistoqsi jekk il-Gvern ta' Robert Abela mexiex mal-pariri tal-esperti mediċi fil-ħidma tiegħu fl-aħħar xhur. Dan meta pajjiżna jinsab f'nofs pandemija u wieħed jassumi li l-ħidma tal-Gvern kemm dik fil-qasam ekonomiku kif ukoll fejn tidħol is-saħħa qed tkun ibbażata l-ewwel u qabel kollox fuq il-pariri tal-esperti mediċi. X'kienu l-pariri tal-esperti u mxejtu mal-pariri tal-esperti mediċi? Ikonna diskussjoni fiħdan il-grupp. Qed iwieġbek qed ngħidlek illi aħna jkollna diskussjoni kif qed tgħid inti fiħdan il-grupp parlamentari. Mxejtu mal-pariri tal-esperti mediċi? Il-grupp parlamentari ma jieħux deċiżjonijiet fuq pariri. Issa jiena ma nafx kif tagħmlu intom meta tkunu fil-Gvern, jekk il-Gvern imexxih il-grupp parlamentari. Il-Prim Ministru, ħalli nkun iktar dirett. Il-Prim Ministru mexa mal-pariri tal-esperti mediċi? Jiena nista' ngħid illi d-deċiżjonijiet illi ħa il-Prim Ministru kienu deċiżjonijiet fuqhom. Issa jiena ma kontx fil-laqat fejn il-Prim Ministru kien qed jiltaqa' mal-pariri mediċi. Fil-programm Net Live immexxi minn Robert Cremona, Glen Bedingfield u l-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar għamlu l-argumenti rispettivi tagħhom dwar il-budget li għadu kif ġie ppreżentat. Iżda tkellmu wkoll dwar ir-realtà tal-ġurnata, l-imxija tal-COVID-19. Glen Bedingfield irrepeta l-argument li għamel ftit tal-jimilu l-Prim Ministru dwar il-vaċċin, ċoe li dan il-vaċċin se jkun magħna bejn Diċembru u Jannar. Diċembru Jannar ikollna dan il-vaksin. Jiena m'għandix għalfejn iddubita mill-statements pubbliċi li jagħmlu l-Prim Ministru u d-Deputat Prim Ministru. Dan minkejja li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li dan mhux se jkun lesta tqassim tal-anqas sa April. But it will take time, and this is important to communicate that early enough. The big numbers of supplies are due to start in April. Matul il-programm Bedingfield irrepeta l-frażi ta' Robert Abela li tant ħolqot kontroversja. Kellna min qalilna li l-mewġ qiegħed fil-baħar, u mbagħad il-mewġ tibnieh fuq l-art ukoll mhux hekk fil-baħar dejjem. Fuq l-art tibnieh ukoll. Intant il-Whip Laburista jnaqqat ma' deputati oħra li fl-aħħar jiem ippruvaw jiġġustifikaw il-vot tal-membri tal-Gvern kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li kienet qed titlob għall-inkjesta pubblika fuq il-proġett skandalus tal-Electrogas. Mur bir-rapport tal-NEO tal-konklużjonijiet illi għandu. Ma x'għamel il-Gvern dar-rapport? Il-Gvern jieħu kondizzjoni ta' kull rapport. Kondizzjoni, jekk il-konklużjonijiet huma ċari ta' dan ir-rapport. Il-Gvern u aħna bħala partit ma naqblux inni għandna noqogħdu nagħmlu shows fuq it-televiżjoni. X'dan il-NEO jikkundanna d-dil tal-Electrogas ħankunu ċari. U b'din il-pożizzjoni li ħa Bedingfield ikkonferma li l-Gvern immexxi minn Robert Abela qed ikompli jiddefendi l-kuntratti skandalużi li fassal il-Gvern ta' Joseph Muscat, Conrad Mizzi u Keith Schembri.